Nilqawkom għal podcast il-ġdid tas-Satar. Dan huwa podcast illi se nkunu qed inwasslulkom llum għandna l-ewwel programm. Dan il-podcast iġib l-isem ta' temi kbar mażżar. Xieġifieri, se nkunu niddiskutu temi illi aħna l-kbar is-soltu niddiskutuhom bejnietna u it-tfal ma jidħlux daqshekk fihom, però illum iddeċidejna li naraw x'inhuma l-opinjonijiet tagħhom f'dawn it-temi u forsi affarijiet li huma s-soltu ma jħabtux wiċċhom magħhom, imma llum hekk se jkunu qed jagħmlu. Għalhekk se nintroduċi l-erba' titfal li għandna magħna llum li ġejjin kollha mill-iskola ta' St. Joseph Raħal Ġdid. Jiena Liza, għandi 11 sena. Jiena Ela, għandi 11 sena. Ummur St. Joseph Paula. Jiena jisimni Alaja, għandi 11 sena. Jien Lea, għandi 11 sena. Nattendi l-iskola ta' Mater Boni Konsilli St. Joseph Raħal Ġdid. Is-suġġetti favoriti tiegħi huma x-xjenza u l-Malti, L-istorja u x-xjenza. ix-xjenza u l-Malti. Fil-ħin liberu tiegħi nitrenja l-karat. Nattendi l-Girl Guides tal-Fgura. Nagħmel il-obstacle course racing u l-art. Fil-ħin liberu tiegħi jiena ndoq il-pjano u nilgħab it-tennis. U nħobb nilgħab il-futbol. Inġejt hawnhekk biex nitgħallem iktar fuq id-demokrazija. Ġejt għal dal-podcast biex ikolli esperjenza sabiħa u nieħu gost. Xtaqt ngħid l-opinjoni tiegħi u għax hija esperjenza sabiħa. U speċi kont naf li kont li ħanieħu gost u eċitanti. Lesti biex nibdew niddiskutu daqsxejn, x'taħsbu? It-tema tal-lum tafu x'inhi? X'inhi t-tema tal-lum fidejkom? Demokrazija. Id-demokrazija hija tema li kważi anke aħna l-kbar niġu fid-dubju xi tfisser eżattament sewwa, però kif kolli ngħidilkom ħanara nibda b'din naqra mistoqsija żgħira li kolkom tgħiduli xi tfisser id-demokrazija. Hekk għalikom tafu x'inhi xi spjegazzjoni x'definizzjoni tuha. Fisser li poplu jmexxi mhux persuna waħda biss. Il-poplu jmexxi mhux persuna waħda biss. Kollok id-dritt biex tivvota lil min se jmexxik. Id-dritt biex tivvota lil min se jmexxik, x'iktar? Il-poplu jkollu vuċi eżempju fl-elezzjoni. Il-poplu jkollu vuċi bħal pereżempju fl-elezzjonijiet. In-nies ikollhom dritt jażlu min imexxi l-pajjiż tagħhom. Sewwa, ekku ma kollha risposti validi immens. Però jien nixtieq nibda billi inti qabel nibdew niddiskutu dal-mistoqsijiet, ħafna mistoqsijiet li kifetti anke aħna l-kbar xi kultant imbagħtu biex nirrisponduhom u nkunu nafu xi jfissru eżatt. Ħantikom xenarji li kieku kellkom tesperjenzawhom kif tħossukom, kif ġibu ruħkom. Pereżempju, nagħmlu mod. Kif tħossok li kieku bħala klassi kellkom tivvutaw għal-liema logħba pereżempju se tilagħbu fil-break. Sewwa? U d-deċiżjoni tmur kontra li vvutajt inti. Jiġifieri bħala kollettivament, ġifieri bħala grupp, kellkom żewġ logħbiet pereżempju u inti xtaqt logħba A, però l-maġġoranza xtaqu logħba B. Sewwa, inti kif tħossok, kif iġġib ruħek li inti xtaqt dik il-logħba imma il-maġġoranza ma xtaqwix allura mintom x'se tilagħbu dik il-logħba. Li se tkun għalitejn, imma jien nieħdu eżempju ta' logħba. Kif tħossukom? Għandu bżonn nirrispetta deċiżjoni ta' ħaddieħor għax speċi seta' jkun jien nirbaħ, jien nixtieq li n-nies mbagħad jirrispettaw li u għad-deċiżjoni tiegħi. Proset. Tajjeb ħafna. Intom x'taħsbu? Kif tħossukom imma? Aktar għax inti qed kif iġġib ruħek jew kif għandek iġġib ruħek sewwa. Imma intom kif tħossukom forsi dak il-ħin hekk? Forsi inti ħatħossok hekk isek imdejqa għax isek mażlux il-logħba tiegħek, imma bħalma qalet għalejha tirrispetta id-deċiżjoni tagħhom u forsi id-dar l-għada nistgħu nilagħbu l-logħba li pereżempju xtaqt inti li ma telgħatx. Eżatt, allura tgħid forsi sta jkun allura inti tgħid x'inhi l-idea tiegħek tgħidhom pereżempju isma' illum orrejt jiena xtaqt nilgħab dik imma ma importax nilagħbu l-oħra, imma id-darba li jmiss nistgħu forsi nilagħbu oħra ma jista' toħloq kompromess. Mhux veru. Kieku pereżempju darba oħra nilagħbu di imma x'taħsbu. U jishom tissuġġeri toħorġu l-opinjoni tagħkom intom meta jdiġri xi ħaġa hekk pereżempju.
Tajdu għal-opinjoni, jew toqgħodu naqalura. Xi drabi jisni inkun veru nilabu dik il-logħba ngħidilhom imma issa ħanċedilkom għax irbaħtu intom lid-darba. Għada nistgħu nilagħbu l-logħba tiegħi. Tgħidilhom ġifieri, tgħidilhom. Tajjeb, naf naħseb li hija pjuttost ġusta l-affari. Ħantikom xinarju ieħor imma jiena. Kif tħossok meta il-ġenituri u l-allima jgħidulek biex tagħmel xi ħaġa illi inti ma tixtieqx tagħmilha? Sewwa? U inti tgħidhom imma għalfejn għandi nagħmel hekk. Huma jwiġbuk għax hekk. Jew għax hekk qed ngħidlek jien. Nismawha di. Kif tħossukom dak il-ħin? Hekk x'inhuma l-feelings tagħkom? Inkun arrabjata speċi ma nkunx nixtieq nagħmilha ma mbagħad qed end of the day huma jixtiequ ġġid għalija ġifieri probably dawk li tgħiduli biex nagħmel hija l-ġid tiegħi, jiġifieri at the end of the day nagħmilha. Imma dak il-ħin tirrealizza dik il-ħaġa? Xi drabi, tkun onesta naħseb, dak il-ħin xi ngħidulek għax hekk, ma ħsibx li ngħidulhom okej. Tgħidulhom hekk mill-ewwel okej. Fis-sens, għaliex tajtni nagħmel xi ħaġa biex imbagħad laqas it-tieni raġuni għaliex tajtieli dik il-ħaġa l-inqas tieni raġuni ħanagħmilha imma tieni raġuni għal-inqas. Eżatt. Mhux just tgħidli għalhekk. Eżatt, le, mhux hekk naħseb kollha jkollna nirritaljaw daqsxejn imma jgħid għalfejn. Nkun naqas speċi. Għal-ġid saħħa. Tkun taf mill-ewwel imma tkun taf mill-ewwel għalfejn inti xorta tixtieq tagħmilha. Issa kitti jissa speċi jatuk il-homework, ma tkunx ġiet tamra speċi ma jkollhom jisu int ma tkunx taf raġuni għala u ma jispeċi jixtiequk speċi ħalli meta ma tkunx l-iskola speċi jissa it-tamer revision. Mela taf. Ta' xiex għamet l-iskola. Mela taf. U dak il-ħin daqs kemm nkun speċi għandejqa. Eżatt. Ma nindunax. Ma tirrealizzax mill-ewwel dak il-ħin bil-forsi r-rabja li jkollok jew vera ma trix tagħmilha xi ħaġa qas raġuna, mbagħad wara ftit bdejt ejja vera naħseb għalhekk irridu nagħmilha di, mhux vera. Speċi qisu l-istudju, speċi għal-bidu speċi tibda tgħid naw nafu m'għandix għalfejn nagħmilhom, m'għandix għalfejn nistudjahom. Imma mbagħad speċi meta tipprova tistudjahom tgħid ara dan insejta di. Speċi tibda tinduna mela għalhekk speċi nagħlaq qalu li biex nistudja. Eżatt, għax kultant aħna jkun minn għalina li nafu tant. U x'in tibda tagħmilha tgħid żomm daqsxejn. Mhux daqshekk. Kollha nagħmlu anke aħna kbar nagħmluha wkoll. M'għandux bżonn mbagħad inti tiġi biex tagħmilha. Sab kelli naqra bżonn. Proset imma tajjeb. Ħantikom ieħor. Kif tħossok li kieku kull ħafna minn ta' madwarek, mhux kulħadd, li kieku ħafna minn ta' madwarek ikollhom vot, imma inti ma jkollokx għax ikollok xi ħaġa inqas mill-oħrajn, differenti mill-oħrajn, per eżempju xi ħaġa sempliċi għax inti tkun iżgħar, jew ħanmur forsi daqsxejn iktar argument daqsxejn iktar ibes, forsi għax ta' kulur differenti. Forsi Malta mhux daqshekk, imma barra minn Malta tiġri. Forsi għax għandek diżabilità, ma nafx. Kif tħossok li kieku inti ma tingħatax vot u ħadd ieħor jingħata vot? Għandek dritt tivvota, so tista' tivvota jekk trid m'għandekx tħossok inqas mill-oħrajn. Imma maġa li kieku jgħidulek li inti ma tistax għax hekk u hekk. Xi tħoss dak il-ħin l-emozzjoni tagħkom xi tkun? Jiena nkun jisni speċi rrabjata għax dal-aħħar anke smajt storja kien hemm raġel kollu bżonn ikun arrestat imma peress li kellu futur sabiħ qudiemu qalulu li ħajaħfru li ma speċi ma tantxi xaġa sabiħa ħafna speċi ma dik il-persuna li ġratilhom xaġa ħażina. Speċi ovvjament min jaf kemm kienet iħosshom speċi ma kinux qed iħosshom siguri speċi iħosshom qed jibżgħu speċi u hekk għax jgħidu ġifier dan għandhom iktar kontroll u għax għandu futur sabiħ qudiemu speċi. Femtek. Okej. Argument tajjeb ħafna. X'taħsbu intom? Dik kieku hekk. Jgħidulkom sma inti ma tistax tivvotax. Forsi għax intom żgħar tifhmuha daqsxejn għadkom żgħar. Jekk ma tistax tivvota għax għadek żgħira. Imma dik kieku inti tkun kbir. Imma ma tistax tivvota għal raġuni li inti vera ma tistax tifhimha bħal pereżempju kif għedna kulur tal-ġilda jew diżabilità li fil-verità ma taffettwalekx li fatt li tista' tivvota mhux veru. Għax is-sens komun hemmi ta' kulħadd. Tifhimni daqs kemm għandini se jkollok inti. Allura intom kif tħossukom li kieku hekk tiġu f'dik is-sitwazzjoni? X'taħsbu?
Nħoss nirrabjata li jiena ma nistax nivvota, nħoss li l-ħaġa mhijiex ġusta. Okay. Forsi skont is-sitwazzjoni għax jekk pereżempju inti tkun żgħira jew żgħir, forsi il-ħaġa ma toħodix daqshekk bis-serjetà daqs adult, imma jekk inti għax ġast ikollok disabilità jew tkun ta' kulur differenti m'għandux jaffettwa il-vot tiegħek. Eżattament, ekku. Ġifieri dik hija xi tirraġuna għaliex dejjem tistaqsi għaliex u meta ma tsibx raġuni bil-forsa tkun intom qed turrabjat. Ħadd ma qal pereżempju mdejja, irrabjat, ġifieri tħossukom u intom issa nsaqsikom tħossukom irrabjati meta taraw il xi ħadd ieħor jgħaddi minn din l-inġustizzja. X'taħsbu? Tħossukom irrabjati jekk meta xi ħadd ieħor inti qed li pereżempju ta' dan li suppost kellu eżempju l-ħabs jew hekk u ma marx. Ħassejtek ġifieri irrabjata xorta. Speċi jien nemmen li kulħadd suppost għandu dritt mhux għax għandu futur sabiħ qudiemu għandna bżonn naħfru ilu. Ekku, wara kollu mhux kulħadd jista' jkollu futur sabiħ qudiemu. Mhux veru. Tajjeb. L-aħħar xenarju ħantikom. Kif tħossok li kieku l-għalliema tagħżel dejjem l-istess student biex jgħinha jew biex jagħmel deċiżjonijiet għall-klassi kollha, pereżempju, kif tħossukom? Femim konna għamdej għax ma jistax ikun dejjem ikunu l-istess tfal, speċi, titħalli l-oħrajn jipparteċipaw ukoll għax inkella fil-futur, speċi, eventualment mhux ħajibdew ma jivvotawx. U speċi anki jibdew jitilfu dik il-knowledge li kellhom, speċi jibdew jitilfu għax jibdew jipparteċipaw inqas jistudjaw inqas għax jibdew jgħidu għal xejn nagħmel għadi. Jitilfu l-motivazzjoni jittejt inti, ma jibqgħux motivati biex jieħdu sehem fil-klassi, alright? X'iktar? Forsi jħossuhom inqas mill-oħrajn li jkunu intażlu dejjem mill-istess għalliema. L-istess eżatt persuna mill-għalliema u titkellmu dwar hemm kieku hekk x'tagħmlu kif tiġibu ruħkom. Naħseb jiena inkellma fuq din il-ħaġa jew nkella forsi speċi mornejt il-guidance isma' jiena tħoss li għamdej għax it-teacher dejjem tagħżel l-istess żewġ titfal u speċi nemmen li suppost il-klassi qiegħda hemmhekk għal raġuni mhux għax kieku kienet hemmhekk biex tagħżel dawk żewġ titfal biss huma biss ikunu fil-klassi. Mhux hekk. Aħna ġifieri nistgħu niġu ma niġux fil-klassi u hekk speċi ma tagħtix każ ma jkunx hemm raġuni għal nkunu hemmhekk. Eżatt, ekku. Tasbantkom. Jina, mux nħoss nirrabjata li teacher ma l-studenta, l-studenta ma tgħidilha xejn. Fimtek. Għax tkun tipparteċipa wkoll. Isek tistenna li l-istudenta stess ħa titkellem, ux veru, tippretendi hemm xejn ħażin, tippretendi li forsi l-studenta stess titkellem istess. Tgħid forsi isma' l-għalliema baqgħet tażilha ma għaliex hi baqgħet taċċetta. Ux veru. Puntajja ħafna. Jekk ikunu ħodha kontra l-istudenta wkoll għax wan ma tkellmitx u tu peress li l-għalliema dejjem tażellila tista' tipprofetta ruħha fuq tfal oħra u pereżempju jħossuhom inqas jew hekk. Ekku. Anke xi drabi ikun hemm il-teacher speċi ikun hemm ħafna tfal bidejhom għallin u speċi eżempju jiena lejt idejja teacher għażlitni u qed it-tweġiba u hekk jerġgħu jollu jdejhom eżatti wara speċi orrajt li trid tagħti l-kelma tiegħek u trid tuli li ta' flanzer ma speċi għal tkun jisu żewġ rounds ma tgħid xejn ħalli tagħti ċans il ħadd ieħor. Mhux hekk. U mbagħad tiġi naqam it-teacher ukoll kemm il-darba tażel l-istudent. Ukoll, ngħidu kif jiena kont għalliema wkoll u konna nippruvaw ġieli tiżbalja tagħmilha dejjem tara li stess wieħed jolli idej u dak il-ħin taqbadu tażlu. Imma tiġi minna wkoll mill-għalliema wkoll li isma' jena tu ċans, eżempju, issa naf li weġibt inti, mela ħajweġiġ biex ħaddieħor. Jien ġieli kien jolli idej l-istess persuna, ma jolli idej ħadd iktar xorta kon ngħidha sorry mhux ħanejt ħannat il-ċans ħaddieħor anke minn ma jafx ħan nipprova nisma' minn għandu. X'dak li jkun forsi jiddejja jolli idej. Uġek, kellkom ġieli xi esperjenzi oħra inti semmejtilna di, tolli idejk xi differenti. Kellkom xi esperjenzi fejn pereżempju ħassejtukom hekk ħassejtu inġustizzja issir magħkom, intażel xi ħadd dejjem l-istess persuna, dejjem l-istess affarijiet jew ma nafx intom qatt ma kontu inklużi f'xi ħaġa. Speċi meta teacher tgħidilna biex nollu jdejna
Umbat ikun hemm tifla taqbes u tgħid it-tweġiba mill-ewwel. U jien speċi nkun hemmhekk bidejja mollija. Marħa niswaħda lejha. Tajt mela jien ġibt ruħi kif suppost. U dik tatlan ma ġabitx ruħha kif suppost għax għandna ngħidulkom dejjem qollu jdejkom. Veru. Jien ġieli kont ngħidhom, sorry, jien ma smajt xejn. Għajda xi ħadd ieħor. Kont ġieli ħadd ieħor jgħidha. Ma jkun hemm xi drabi fejn it-teacher speċi tgħidilhom jien ma tlilkomx biex tollu jdejkom. Eżatt, xorta dak il-ħin kont ferħana. Ejva, dik daqsxejn konna nagħmluha. Tajjeb, kellkom xi esperjenzi oħra hekk li xtaqtu issemmu? Le. Mela, ngħidilkom. Dawn mhux jisom xorta xenarji li kieku kellek tkun mexxej tal-pajjiż għall-ġurnata, dik kulħadd irid jgħidili it-tweġiba. Li kieku kellek tkun mexxej tal-pajjiż għall-ġurnata, x'tagħmel? Nisma' lil ħadd ieħor. Tisma' lil ħadd ieħor u l-min l-iktar li tixtieq tisma'? Lil kulħadd mhux lilek biss. U hemm xi ħadd partikolari ma tgħid pereżempju li kieku jiena l-mexxej tal-pajjiż l-iktar li nisma' jew l-iktar li ngħid isma' lil dawk nixtieq inkellem ħa nisma' l-opinjoni tagħhom. Hemm xi grupp jew xi nies partikolari vera tfittex? Le, għax. Le. Isek kulħadd irid ikun inkluż fil-isa ħaġa. Eżatt, ġifieri tagħmel ċert li b'xi mod tolqot il-kulħadd. Iva. Mhux veru. Tajjeb. Inti? Naħseb jien kieku, naf li ma tantx ikolli ħin biex nagħmel ħafna affarijiet, imma nimmen li għal-naqqas nipprova nagħmel ġurnata fejn kulħadd in-natura speċi jieħu ħsiebha. Forsi anke jkun hemm l-iskola taqba speċi tiġbed klassi u speċi jkollhom ġurnata fejn ingħadfu l-ambjent speċi imorru l-baħar jew x'imkien hekk. Jew eżempju anke nara li kull studenta jkollha kull mezzi li għandha bżonn biex tistudja speċi kodba, anke forsi laptops. Okay, all right. Mela inti l-iktar li tagħti tiffoka fuq l-ambjent u l-edukazzjoni. Żewġ affarijiet importanti ħafna. Xixtuq il-poplu u hekk għax ovvjament ma nistax nagħmel irrid jiena anke nagħmel li għandha bżonn inkun ġustu onesta speċi għax jekk xi ħadd ikun hemm żewġ persuni eżempju u ngħid jridu jagħmlu hotel speċi jibnu hotel. U eżempju jien ngħid iwa l-wieħed għax ħallasni minn taħt u liħor le. Nemmen li ma tantx sewwa li nagħmel hekk speċi. Roset, jalla tilħu intom politiċi u tibqaw dil-mentalità x'kieku vera nibdluha d-dinja. Intom, li kieku kellkom tkunu mexxej tal-pajjiż, mexxejja tal-pajjiż għall-ġurnata. Jiena kieku nagħmel ġurnata għall-ambjent kif għalet għalejja u koll l-annimali abbandonati, speċjalment tat-toroq, l-annimali jinsabu fit-toroq u l-annimali jinsabu fix-shelters ukoll. Tħobb ħafna l-annimali, inti? Iva, idea tajba waw daqsxejn bżonna, xaw ħafna annimali abbandonati, ħafna fita shelters qed jagħmlu l-impossibbli msieken biex iżommuhom. Inti x'tagħmel Lea? Jien kieku nisma l-opinjoni tan-nies kollha tal-poplu, imma nagħti ħafna każ għalkemm nisma l-opinjoni ta' kulħadd nagħti ħafna każ lil pereżempju dawk in-nies li qabel ma tantx kienu jinstemaw għax forsi l-opinjoni tagħhom għadha ma nstematx u tal-oħrajn instemat. Proset. U palma qalu l-oħrajn nuħu ħsieb l-edukazzjoni għaliex l-edukazzjoni hija importanti anke biex pereżempju tilħaq dak li trid il-xogħol li trid u anke nuħu ħsieb l-ambjent u l-annimali kif semmew l-oħrajn. U min taħseb li huma dawk in-nies li tħoss li ma tantx għandhom vuċi? Forsi bħalma semmejna qabel, pereżempju nies li qegħdin fil-wheelchairs, nies li għandhom diżabilità jew nies ta' kulur differenti li ġejjin minn postijiet differenti. Proset, Iva. Le, għettilkom jina, jalla tkunu intom il-politiċi li tmexxu l-pajjiż il-qoddim u tibqgħu daw l-idejat. Li kieku kellkom iddaħlu liġi waħda, xi tkun? Liġi waħda importanti, waħda biss, tgħid dik kieku kollu ddaħħal waħda di żgur indaħħal liġi. Anything, tista' tkun li trid ħaġa ma teżistix. Li kulħadd irid ikun rispettat. Mela li kulħadd irid ikun rispettat. Minn U kif ħadd inforza dik il-liġi? Għati eżempju multi jekk tara xi disrispett lejn ħadd partikolari. All right, li kulħadd ikun rispettat il-laħwa x'liġi dik. Okay, inti. Jien naħseb
namel li, kieku kelli namel liġi waħda, tkun speċi ikunu minn fejn ikunu, kulħadd speċi għandu bżonn ikun rispettat għax speċi jekk nara il-xaħat jitħak b'xaħat ieħor jisu speċi bil-ġilla tagħhom jew hekk speċi ngħid. Isni anke meta naraħħa fit-triq speċi tiġri u xi ħaġa hekk speċi ngħid. Imma x'gost qed tieħu. X'taħseb li tagħmel billi tagħmel hekk. Nista' nkun naf x'differenza tagħmel lejn id-dinja kull ma tagħmel taffettwa lil xi ħadd u tweġġa' lil xi ħadd. Eżatt. Dak x'gostu li tweġġa' lil xi ħadd. Ekku, asħan zitxej. Asħan zitxej. Liġi, wahda. Jina kieku nżid liġi, kieku nżid li l-opinjoni ta' kulħadd għandha bżonn tkun tinstema' għax jista' jkun l-opinjoni ta' ħaddieħor dawk li qegħdin f'klassi baxxi pereżempju tal-cleaners jinstemaw inqas minn dawk li jkunu avukati. Okay. Punt validu ħafna. Jien kieku mill-liġi li nżid tkun fuq nifoka fuq nies b'diżabilità għaliex pereżempju ovvjament in-nies ta' diżabilità ma jistgħux jagħmlu ġieli affarijiet li nistgħu nagħmlu aħna, imma għalkemm ma jistgħux pereżempju ikun hemm min xorta jaċċettahom għax-xogħol mhux għax pereżempju ikun persuna normali u persuna b'diżabilità jittrattawhom differenti, xorta jaċċettawhom għax-xogħol u għall-edukazzjoni li għandhom bżonn. Ekku, intom tafu pereżempju waħda mill-liġijiet li għaw ċerti postijiet ta' xogħol dwar il-nies b'diżabilità. Tafu b'xi ħaġa? Le? Tafu pereżempju li għaw postijiet li jrid ikollhom bil-fors percentaġġ ta' xi ħadd li jkun b'diżabilità? Ġej smajtu bihom? ċerti postijiet ta' xogħol jista' jkollhom jinkoraġġuhom insomma biex ikollhom percentaġġ żgħir biss. U nixtieq ukoll speċi li ikun hemm nies bil-ġilda bajda jirrispettaw in-nies bil-ġilda sewda għax dal-aħħar meta kont mort Londra l-aħħar sena konna mixin speċi għax kont mal-ħabiba ovvjament ma' familti. U kien hemm wieħed bil-ġilda bajda beda miexi kienu qed jixtru u kien speċi qed jiffollowja speċi jisu stalking xi ħadd bil-ġilda skura u mbagħad qal speċi għax jiena speċi narak timxi fit-triq u speċi nibża li ħadd tisraq xi ħaġa. Għala ġlida sħiħa fit-triq. Il-laħwa, ġbir sempliċement iġġudika x'jaħseb li ħajjagħmel dak il-persuna sempliċement għax huwa ġilda kulur differenti. All right. Din hija mentalità aktar milli naħseb. Ma nafx kif tista' liġi, ma hemm affarijiet li jistgħu jsiru, hemm affarijiet li jistgħu jaffettwaw. Pereżempju, ħansaqsikom di, intom tafu kemm il-darba ssir elezzjoni? Kull 5 snin. Kif għamet, Kull 5 snin. U min imexxi il-pajjiż fil-verità? Il-poplu għax qed jivvota min irid imexxi. Hekk naħseb. Jekk pereżempju ma jkun hemm xi ħadd li kollu ħafna poter li pereżempju jagħmel voti folot jew hekk, pereżempju jekk ikun hemm 20 vot u 15 vot iżid ma dawk il-15 vot biex xorta jitlgħu. Okay, all right. Adolf Hitler kien xaġa Schweiz, xaġa hekk. Ma niftakarx bleżat fejn, imma niftakar li kien Auschwitz. Kien bena ħabs għan slut u speċi ma nħoss li kien sew speċi li jagħmelu speċi. Tafux jissejjaħ bħal Hitler u hekk, tafux jissejjaħ dittatur. Ekku, taqblu intom mad-dittatorjat? Ma xatt li kun hemm dittatur? Għaliex le? Għax ħajkun hemm l-inġustizzja u speċi biex kulħadd ħajħossu sikur għax niftakar li eżempju jekk kien hemm xi ħadd li kien qal xi ħaġa wara daru jew hekk kien jew joqtolhom jew jitfaħħom il-ħabs. U speċi nħossa li dik krueltà speċi għax kulħadd għandu l-opinjoni u l-fema tiegħu. U żgur. X'jagħmel iktar dittatur? Tafu għalfejn jissejjaħ dittatur? X'id-differenza bejn x'imkien li jkun kollu dittatur, ġifier kun hemm dittatorjat issejjaħ jew ikun hemm demokrazija. Tafu x'inhi d-differenza? Meta tkun dittatur jgħaddi kollox jisu li jgħidu. Pereżempju, ma jagħtix ċans għall-opinjoni ta' ħadd ieħor, meta jkun pajjiż demokratiku,
Isu in-nies jistaw jivvotaw u jażlu min imexxi il-pajjiż għalkemm ġieli xorta l-opinjoni ma tantx tgħaddi, imma għall-inqas jistaw jivvotaw. Eżatt, u anka pereżempju f'demokrazija x'nistgħu nagħmlu pereżempju biex insemmaw l-opinjoni tagħna jew biex nuru li ma naqblux ma' xi ħaġa. Tafu x'isiru? Għamlu vot, ġili kun hemm vot pereżempju meta kienaw jekk għandu xidħol id-divorzju jew le, jew il-kaċċa, jekk għandix tibqa' jew le. Tafu x'issejjaħ dak meta jkun hemm qisu elezzjoni biex nivvotaw għalhekk? Ġi smajtu biha? X'inhuwa? Kompromess. Kompromess le, ma jissejjaħx hekk. Jissejjaħ referendum. Tafu x'inhu referendum? Ġi smajtu biha? Ija. Ġismajtu bija, referendum meta jkun hemm deċiżjoni x'tittieħed u tkun deċiżjoni kbira ħafna, allura ma jistgħux jieħduha pereżempju fil-Parlament. Allura jitolbu l-vot tan-nies għalija ħafna drabi. U kont nistaqsik għax id-differenza bejn demokrazija u dittatorjat. F'pajjiż li għandu demokrazija, f'pajjiż li hemm dittatorjat. Inti qed tinna dittatur jiddeċidi kollox hu. Proset. Demokrazija hemm palmadna il-poplu ikunet iqassam l-opinjoni tiegħu ma' kulħadd. U d-dittatur l-opinjoni tiegħu biss. Eżatt, u ma jagħtix każ il-ħadd ieħor u semmejtuli Hitler, tafu xi dittaturi oħrajn? Le, dak li xi taf? Kim Jong-un, tal-Korea. Ekku. Iva, dak għadu għaddejn bħalissa fil-fat. U għan iżaqsikom f'demokrazija aħna kif nistgħu nuru li ma naqblux ma' xi ħaġa. Semmejna dit referendum li tivvota jekk għandix ħaġa tgħaddi u ma tgħaddix. Tafu x'jiġri iktar? Pereżempju, kif nistgħu nuru li ma naqblux? Pereżempju, f'ħafna pajjiżi imorru ma' ħafna nies li pereżempju jaqblu magħhom jinġabru, pereżempju jagħmlu banners differenti. Proset. U pereżempju ma dik li ma jaqblux imorru quddiem u joqogħdu Tissejjaħ dik, tafu x'tissejjaħ? Ma tantx nafti. Ma tax tissejjaħ. Protesta. Ġieli smajtu protestant, meta tipprotesta ġifieri tkun qed turi li ma taqbilx ma xi ħaġa, eżatt protesta jew strike ġieli jagħmlu, pereżempju bħal meta darba kien hemm teachers, pereżempju għax ma kienux kien hemm bżonn li jkun hemm xi tibdiliet u jgħidu isma' rridu nuru li aħna ma nistgħux nibqgħu naċċettaw dawn l-affarijiet. U dik f'demokrazija tista' tiġri, f'dittatorjat tiġri. Ma tantx tiġri, eżatt ċaħallu. Jistgħu jagħmluha ma mbagħad ikollhom il-konsegwenzi. Eżatt, il-konsegwenzi jkunu ħafna iktar ħorox. Proset. Jiena se nistieden miegħi issa lil xi ħadd però għax aħna tkellimna, ddiskutejna, edna ħafna l-opinjonijiet tagħna xi tfisser demokrazija u xi ġifda, però se nistieden miegħi lil Brian Kirkop li huwa uffiċjal edukattiv fl-istudji soċjali ħajatina daqsxejn l-opinjoni tiegħu forsi spjegalna ftit iktar xi tfisser demokrazija kif għandna ngħixuha Malta x'jiġri forsi barra minn Malta. Se jingħaqad magħna. Brian, kif inti? Tajjeb, għazek, short and sweet, tajjeb. Brian, inti kont qed tisma'na, kont qed tisma' x'inhuma jgħidu dawn l-istudenti li għandna magħna llum, x'taħseb l-ewwel net? l-ewwel nett għal studenti ta' 11-il sena veru huma maturi, niftakru li dawn 5 snin oħra jistgħu jivvotaw. U jistgħu joħorġu wkoll għal elezzjonijiet tal-kunsilli lokali u nkunu aħna li nivvotaw għalihom. Dawn urewna x'inhi l-verità dwar l-importanza ta' x'inhi demokrazija. Demokrazija kull mi hija li l-saħħa intuha fidejn il-poplu. Mela il-poplu ħajiddeċiedi għall-aħjar interess tal-poplu kollu, mhux ta' dawk li jivvotaw. Mela il-gvern li għandna bħalissa mhux il-gvern biss ta' dawk li vvotawlu. U għal-gvern ukoll, għax aħna Malta hija Repubblika Demokratika, u għal-gvern ukoll ta' dawk li forsi ma vvotawlux. U anke ta' dawk li jażlu li jqogħdu d-dar u ma jivvotawx. Infakkarkom ukoll li f'Malta mhux kulħadd kellu dritt tal-vot dejjem 75 sena ilu jew ftit aktar, in-nisa ma kellhomx dritt tal-vot. Mela immaġinaw, intom kieku ġejtu f'dak iż-żmien tan-nannit tiegħi,
kieku ma kontux toħolmu li ħatħorġu għall-elezzjoni. Kwas hawnhekk huma qegħdin probabbli. Skola wkoll laqqas kellhom dritt. Ġifieri rridu nżommu f'moħħna li dan id-dritt tal-vot ingħata grazzi għal ħafna nies li ġġieldu għalih. Allura meta jkollna l-vot fidejna, għandna responsabbilta għal dawk in-nies ukoll li ġew qabilna li ġġieldu biex aħna ikollna l-vot. Intom tajtu ħafna dejjat tajbin kif għandu jkun mexxej. Mexxej f'pajjiż demokratiku għandu jisma' l-poplu. Jinkludi lil kulħadd u meta ngħidu jinkludi l kulħadd, il-persuni bi bżonnijiet speċjali, it-tfal, il-persuni li ġejjin minn pajjiżi barranin, il-Maltin li forsi telqu minn Malta u reġgħu ġew lura. Irridu ninkludu l kulħadd. L-interessi m'għandhomx ikunu biss ta' dawk li għandhom il-flus. Infatti kollha semmejtu l-importanti li nieħdu ħsieb in-natura. In-natura kemm siġar kif ukoll l-annimali, dawk l-annimali li qegħdin barra u dawk l-annimali li qegħdin fix-shelter. Importanti wkoll inżommu f'moħħna li intom għandkom dritt li tistudjaw. Mela mhux għax bniet ma jingħatalkomx dak id-dritt, għax sa ftit żmien ilu ċertu suġġetti kienu jiġu offruti biss lil boys u ċertu suġġetti kienu jiġu offruti biss lil girls. Meta kont għadni żgħirien, għadda naqra żmien imma still immaġinaw kieku inti tgħidli nixtieq insir avukata. U il-suġġetti biex issir avukata ma tistax toħodhom l-iskola. Immaġinaw kif tħossukom kieku. Mela ħadd ikbru ftit oħra u ħadd marru biex tivvotaw. Kif għandkom tivvotaw? Jien mhux ħanejdilkom kif. Imma kull ma ħanejdilkom hija din, tridu tivvotaw bil-ħsieb. X'inhu jgħid dan il-partit? X'inhu jgħid il-partit l-ieħor? Nixtar dak li qed jgħidu. Dak li qed jgħidu huma veri nistgħu isiru jew le. Mhux ħa nivvota għax in-nannu tiegħi kien jivvota dak il-kulur. Ħa nibqa' nivvota dak il-kulur jien għax dak iż-żmien hekk kien l-aħjar. Irridu naraw x'inhu l-aħjar għallum. L-aħjar mhux għalija biss, imma l-aħjar għall-pajjiż tagħna. Eżatt, kont se ngħid. Prosa, għandkom xi mistoqsija hekk xi diffikultà eżempju tgħidu dik qatt ma fimtx x'inhi pereżempju jew qatt ma fimtx jiġri. X'taħsbu? Tafu x'jiġri eżempju fil-Parlament jew x'jiġri meta tmur tivvota, kif tivvota, l-elezzjonijiet x'inhuma. Għandkom hekk xi ħaġa, dubju xi diffikultà. Speċi ngħid, ara kienu qabel kienu għażlu speċi l-irġiel li jagħmlu mhux in-nisa speċi. Mela dik hija mistoqsija li ħammorru lura naqra għal ħafna żmien. Mela irridu naraw is-soċjetà kif kienet taħsibha dak iż-żmien. Mela dak iż-żmien qegħdin nitkellmu fi żmien fejn lin-nisa konna nħarsu lejhom bħala li jieħdu ħsieb it-tfal. Il-nisa tajbin biex jieħdu ħsieb it-tfal biss. Ma' żmien irrealizzajna li dan mhux minnu. Għalkemm konna naħsbu b'dak il-mod, is-soċjetà kienet taħseb b'dak il-mod, kellna ħafna nisa li x-xorta ħadmu u ħadu sem fil-politika. Kellna nisa bħal Agada Barbara, waħda minn tal-bidu u ħafna nies oħrajn li din anke laħqet l-ogħla kariga li tista' tilħaqgħu Malta li hija President. Ġifieri rridu nżommu f'moħħna li iż-żminijiet kienu qishom jippruvaw li l-mara iħalluha id-dar. Ma' żmien l-idejat inbidlu bil-mod il-mod bdew daħlin in-nisa l-università, illum għandna aktar nisa mill-irġiel fl-università u inkomplu mexxin il-qudiem. Issa, infakkarkom ukoll li f'Malta qegħdin bejn wieħed u ieħor nofs il-popolazzjoni hija irġiel, nofs il-popolazzjoni huma nisa. Allura rridu naraw li il dawk li ħan nivvutaw jekk inħossu li hemm inqas rappreżentanza tan-nisa, nivvutaw għal min hemm forsi inqas rappreżentanza. Imma rridu nivvutaw għal dawk li huma kapaċi. U għandna ħafna nies li huma kapaċi li huma kapaċi mhux għax huma rġiel jew għax huma nisa, huma kapaċi għax huma persuni li għandhom għal qalbhom dawk l-affarijiet li semmejtu intom dwar kif għandna mmexxu l-Malta. Ekku, għandkomx mistoqsija oħra? Jekk
per eżempju tiftaħ l-elezzjoni u tista' tmur tivvota u inti taħseb li nagħtu każ jekk tibqa' d-dar, il-vot tiegħek mhux ħamel differenza, dak veru jew le? Mela, domanda jibsa ħafna. Il-voti jagħmlu differenza. Mela, jekk kulħadd jaħsibha b'dak il-mod u għax jien vot wieħed mhux se tagħmel differenza, jistgħu jiġri każijiet fejn jitilgħu persuni li għax irnexxielhom jikkonvinċu n-nies kif għandhom jivvotaw, ħajjitilgħu huma. Intom minnhom semmejtu li irridu jekk xi ġenitur jgħidlek tittamel hekk għax hekk, tirrabja jew tħossok imweġġa għax ma spjegawlkomx. Mela, il-politikanti irridu jispjegaw kemm jista' jkun l-idejat tagħhom. Ħalli jaslu għand in-nies, ħalli mbagħad in-nies jgħidu iva ra dik l-idea hija tajba, mela ħa nivvota għal dak il-grupp ta' idejat. Meta qed nivvota ma jfissirx li ħa nivvota għal xi partit li naqbel 100% mal-idejat tiegħu. Għax fuq ċertu affarijiet naqbel u fuq ċertu affarijiet ma naqbilx. Ma rrid insib bilanċ. Importanti li nivvotaw. Proset, sosja tajba, tkun xaħra? Le? Tajib, jieħantikom l-axħar situazzjoni, għax nishtiq nara x'tamlu f'din situazzjoni di xej iktar avanzata. Mela, per eżempju, maġinaw, irrid jinxtara basket għal kulħadd fl-iskola, sewwa jrid tkun wieħed ta' kulur partikolari. Mela, maġinaw, l-informa ta'kom hija bajda bl-iswed, neutrali. Intom il-grupp li se tkun qed tieħdu deċiżjoni. Però, Ela, mux tixtieq, temmen li dan il-basket għandu jkun isfar. Mux tixtieq u inti, mek temmen tgħid isfar żgur huwa għal xi raġuni hija huwa l-aħjar kulur. Ela ja, tajjeb, temmen li għandu jkun blu. Eliza temmen li għandu jkun aħdar u Leja temmen li għandu jkun aħmar. Sewwa, isfar, blu, aħdar, aħmar. Il-kol, kollha kemm intom temnu verament li l-kulur li tixtiequ intom li tasbu intom huwa l-aħjar. U għandu jkun u diġà mixtri, anzi diġà għandkom mod kif intom tafu l-dan ħad ixtruh u forsi tagħmlu profitt minnu, ġifieri għandkom determinati li tridu dak il-kulur. Kif se taslu? Taslu għal deċiżjoni finali bejnietkom l-erba'. Kif se taslu għaliha? Għax inti ċerta li l-isfar l-aħjar, inti ċerta li l-aħdar, il-blu l-aħjar. Kif taslu għaliha? Għannar. Naħseb jien nġbor l-iskola kollha u nagħmel votazzjoni speċi ħalli nara il-maġġoranza u l-minoranza speċi ngħid. Aħjar inġib li jixtiequ l-maġġoranza mill-minoranza. Forsi jekk imbagħad ikun hemm xi sena oħra fi ħajja jagħmlu l-istess ħaġa, jgħazlu l-kulur li ġittieni u jibqaw jagħmlu speċi ma t-tielet u ma t-raba. Imma speċi l-ewwel nara l-maġġoranza speċi tixtieq. Intom x'aħsbu? Jista' jkun bħal tal-lajja nagħmlu votazzjoni u nażlu l-maġġoranza, imma jista' jkun ukoll il-basket nagħmluh kull kulur. Id-deja tajba, noltuhom kollha flimkien l-erba' luma. Naħa blu, naħa ħamra, naħa safra, proset, ġbitni di. Jekk ħanixxu għall-iskola l-oħra naraw xi jridu l-iskola huma mhux forsi. Imbagħad tkun l-iskola tagħkom. Din l-iskola tagħkom, iġbinti tagħmel ukoll tara xi jridu l-maġġoranza ta' tfal l-oħra u xek biex tara li jagħmlu. Inti? Jien kieku nisma' l-opinjoni tal-iskola. Mbagħad pereżempju jien kunu aħna l-erba' kulur differenti jew nagħmel kull kulur ġol basket, jew inkella jekk xorta isa ma tgħaddix li nagħmlu kull kulur ġol basket, jew tibqa' tiġġieled jew iċċedi jew isa x'imbagħad jekk kulħadd tiċċedi u tibqa' persuna waħda bil-fors ħajgħaddi dak il-kulur. Imma jekk tibqa' tiġġieled isna nibqgħu qatt ma nażlu jibqgħu qatt mingħajr basket. Eżatt, il-problema mi ħajċedi mbagħad. Jista' jkun ukoll forsi jagħmlu speċi website, speċi batuh email fuq Outlook jew xi kolom dik l-iskola. U speċi eżempju ikun hemm il-kuluri. U ikun hemm tażel option waħda biss. U ma speċi dik il-kulur li tixtieq inti, speċi tintbagħat it-teacher eżempju jew minn ħajkun. U ma speċi jgħid ġifieri
eżempju Leja u Eliza jixtuqu l-blu u Alaja u Ela jixtuqu il-vjola. Allura lilhom inġibilhom il-vjola u lilhom inġibilhom Right, tażilhom individwu, tox tażil basket wieħed għal kulħadd, right, avolja jett ikun kif tara basket wieħed għal kulħadd. Imma forsi parti mid-deċiżjoni tkun le, ejja nibdluha. U ma nixxux basket wieħed għal kulħadd, imma kulħadd jiġi nażlulu l-basket li jixtiequ. Idea tajboħra, għadkom xi oħra? Jien naħseb dal-komitat ħajjer nexxi, jekk ikollha dan il-komitat. Taf xiex ħadd ma saqsa l-opinjoni tat-teachers, jippur tegu xiridu t-teachers u x'jaħsbu t-teachers. Le, tidux kunu tafu? Le, għax mhux huma ħajbsuhom. Għanzi il-ġenituri daħħalt ftit, inti forsi jidħlu l-ġenituri għazlu hekk. X'jew inti. votazzjoni. Parti mill-votazzjoni, alright, tajjeb. Jew forsi kollhom xi wieħed id-dar diġà ma jqogħdux jixtru ġdid, allura kulħadd ikun jista'. Għax jisospeċi l-istess basket speċi naħseb il-kulur mhux ħajbiddel il-prezz. Mhux ħajbiddel. Issa jkun wieħed bid-deb u bil-balk. U li silver u wieħed bid-deb, ovvjament ħajkun hemm il-prezz ma naħsibx. Għandi la tajbi li għalija naħseb insibu soluzzjoni kien kunu f'dan il-grupp. Tajab ħafna proset, Brian, għandek xaġa xizzit? Tieħu pjaċir kemm tara kemm qed jaħsbu f'xulxin u jaħsbu biex forsi jaslu għal kompromess. Ekku, xi ħaġa semmejt inti lew imma xi ħadd semmili fil-bidunet tal-programm, kompromess. Naħseb hija xi ħaġa li kieku kulħadd jirnexxielu joħloqha li naħseb hija diffiċli wkoll. Kompromess hija l-aktar ħaġa diffiċli tista' ssib. Imma jekk jirnexxina naslu dejjem għall-kompromess naħseb ikonna ngħixu f'ħafna iktar armonija ngħidu hekk. Dak kien il-programm tal-lum, il-podcast tal-lum, vera ħadd gost b'dak kollu li ħriġtu bih ġbir baffarijiet li ħsibtu oltre mill-li ħsibti jena stess u naħseb mill-li jasbu xi kultant ċerti adulti, għax għana l-adulti minna li nafu iktar u fil-verità mhux dejjem inkunu nafu iktar opinjonijiet tagħkom jiswew daqstana u iktar veru. Jiena bħala ringrazzjament ukoll fisem Fondazzjoni Satar li qed ittella dan il-podcast ukoll nixtieq nofrilkom dan il-ktieb, dan il-comic book, tħobbuhom il-comic books. La jatħobbom ħafna tħobbuhom. Huwa comic book li huwa maħluq minn Din Fenek li huwa għallim ukoll u li jikteb tal-istudji soċjali importanti, skużan kan nsemmilu bil-fors, tal-istudji soċjali li jagħmel daw il-komik jiktibhom u jpinġihom kollha u jikteb anke fis-Satar, jagħmel komiks fis-Satar, forsi tafuh minn hemmhekk. U l-kulleġġ ta' San Xeħat dan huwa jikteb ħafna sejjer li ġrawlu fil-klassi, li jagħmelu u sħabu bħala studenti, meta kien għandu student fil-klassi. Interessanti ferm u t-tfal isibuh interessanti ħafna u sabiħ. Ġbin nissuġġerilkom anka lil-menti segwu dan il-podcast tistgħu issibuh anka fis-sit tal-Fondazzjoni Satar. Jiena se ngħaddilkom wieħed kull wieħed sewwa, nissuġġerilkom ħafna taqraw hekk ħelu xi ħaġa żgħira, taqraw ftitek qabel tgħidlek gost. Il-qari wara kollox hekk għandu jkun, il-qari għandu jkun gost. Mhux obbligu, mhuwa xejn iktar ħlief gost. Jiena minn hawnhekk f'isem Fondazzjoni Satar, jiena Marija Laura Vella Clark, insellmilkom.